Ftehim li jinkludi trasferiment ta' proprjetà li bħalissa taqa' taħt ir-responsabilità tal-Awtorità tal-Artijiet se jtellaq proċess li għandu jwassal għal bini tal-ewwel ċentru għar-riċerka fl-akwakultura u s-sajt. Il-ftehim ġie ffirmat bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Aġenzija Aquatic Resources Malta. Dan it-trasferiment se jkompli jsaħħaħ ir-riċerka fuq livelli internazzjonali permezz ta' ċentru ġdid bl-aqwa għodda, ħiliet u riżorsi li dawn is-setturi jeħtieġu. Bħala parti minn dan il-ftehim ukoll il-Forti ta' San Luċjan f'Marsaxlokk issa se jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Aġenzija Aquatic Resources Malta u se jkompli jaqdi l-istess funzjonijiet li tiġa għandu relatati mar-riċerka dwar l-akwakultura u s-sajt. L-Aquatic Resources Malta mmexxija mill-kap eżekuttiv Frank Fabri bdiet opera s-sena l-oħra. Twettaq bosta proġetti ta' riċerka u innovazzjoni li jagħtu spinta lis-setturi lokali tas-sajt u l-akwakultura. Għall-Aġenzija Aquatic Resources Malta llum huwa mument ieħor speċjali fejn qed nimmarkaw kisba oħra ġdida importanti għas-settur tar-riċerka fis-sajd u fl-akwakultura. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella għalli dawn il-ftehimiet iwasslu għall-użu aħjar tal-art pubblika. Tagħmel dan il-proċessi mal-aġenziji u d-dipartimenti kollha tal-Gvern u tipprova kemm jista' jkun tipprovdi dawn il-proprjetajiet sabiex il-proġetti jkunu jistgħu isiru mill-aktar fis. L-iffirmar tal-ftehim kien presedut mill-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici u Segretarju Parlamentari għas-Sajt u Akwakultura Alicia Buġeja Sajd. Il-Ministru Bonnici qal li l-Gvern jibqa' impenjat li l-art u proprjetà pubblika tkompli tintuża bl-aqwa mod possibbli biex isservi ta' fejda kemm għall-kwalità ta' ħajja aħjar għall-familji Maltin u Għawċin kif ukoll għat-tisħiħ tal-ekonomiji fis-setturi kollha tagħha u l-ħolqien ta' aktar ġid tal-kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd qalet li proġetti bħal dawn juru l-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ is-setturi marittimi b'mod sostenibbli u innovattiv.